Il-kap nazzjonalista Adrian Delija qal li wara l-vot ta' fiduċja fit-tmexxija tiegħu waqt il-Kunsill Ġenerali Straordinarju ta' bħallum ġimgħa dawk li qed joħolqu l-ħsara mhux posthom fil-Partit Nazzjonalista. Fi sfida ċara u diretta lejn il-fazzjoni ta' Simon Busuttil fuq ir-Radju Nazzjonalista Delija saħaq li dak li sejjaħ bħala tfixkil fil-Partit Nazzjonalista sar b'intenzjoni. Kull min jagħmel il-ħsara Partit Nazzjonalista m'għandux iktar postu fil-Partit Nazzjonalista. Kien hemm min prova jfixkel naħseb b'intenzjoni wkoll. Huwa ċejjen il-petizzjoni li saret mill-fazzjoni ta' Busuttil billi qal wara għandu t-tesserati li fi kliemu qegħdin jiddefendu l-għażla tagħhom. Saret petizzjoni ta' 150-200 ma jimpurtax. Saret wara mit-tesserati ta' eluf. Nis li vvotaw li għażlu u qed jgħidu dik kienet għażla tagħna u aħna qed niddefenduha. U fit-tmiem ta' ġimgħa oħra karatterizzata minn disgwit laqat jaħarqu għajjat u tiżbit li seta' jinstema' minn barra d-dar ċentrali għal Delija din hija differenza fl-opinjoni li fi kliemu hija s-sabiħ tal-Partit Nazzjonalista. Ma nistgħu qatt naqblu fuq kollox. U dak is-sabiħ tal-Partit Nazzjonalista. Bil-futur politiku tiegħu imdendel fil-vot ta' dan is-sibt li ġej, Delija fisser kif il-kunsilliera għandhom għażla sempliċi jew lilu u l-fazzjoni tiegħu jew ritorna tmexxija mill-establishment. Tridna nirrevertu lil kapijiet jażluhom il-ftit jew lil kapijiet jibqgħu l-għażla tal-ħafna. L-obbligu tagħna mhux li nirritornaw lejn il-ftit. F'dikjarazzjoni oħra ntiża lejn Jason Azzopardi li din il-ġimgħa akkużah li qabad nies biex joħolqu profili follows fuq Facebook, Delija qal li dan għandu jieqaf u jikkontribwixxi. Minn fuq is-sufan il-kompjuter tiegħi li minflok noqgħod najjar nagħti l-idejat mhux tagħti il-bixra li ntmaqut imma mbut tmur ix-xerret il-firda. Il-kap nazzjonista attakka dirett lil Ferat fosthom lill-MZPN li tridu jwarrab mit-tmexxija. Implika li dawn bħalissa mhumiex qed jagħmlu xogħolhom kif suppost. Il-Ferat kollha qed jagħmlu xogħolhom. Il-Ferat waħda wara l-oħra. Qed iwasslu. U hekk kif it-tmexxija nazzjonalista qed tkompli bil-pjan li tbieħ il-Gażini, Delija fisser li dan huwa parti minn strateġija biex il-partit jimmassimizza dħul. Il-proprjetajiet tagħna il-fuq ma' 5 waħda kienu qed irenduna. Dan minkejja li fil-kampanja tmexxija Delija għal darba darbtejn wieħed li mhux se jinbiegħu iżjed Gażini. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.